Il-Pulizija qed tinvestiga każ ta' frejma fil-konfront ta' Franġisku Baħaġġar ta' 81 sena sabiex jidherru li wettaq lat krudili fuq kelb żgħir fil-Mosta. Il-ġeru instab maqtul u msammar ma' salib mal-bieb tad-dar ta' Baħaġġar fi triq il-kbira fil-Mosta il-ġimgħa l-oħra. Fuq il-bieb instabet nota li kienet tgħid id-tbatija li għaddiet minnha l-kelba tirrappreżenta id-tbatija li għaddej minnha jien. In-nota inkitbet bid-djalett Mosti, l-istess djalett li jitkellem bih l-anzjan. Imma mistħarix li għamel One News jirriżulta li l-investigaturi sabu li l-kalligrafija ma taqbilx ma' dik tal-anzjan. Kollox qed jindika li n-nota nkitbet u l-ġeru nqatel minn persuna oħra sabiex tagħmel ħsara lill-anzjan Mosti. Fl-istess dar li mal-bieb tagħha nstab imsallab il-ġeru 12 sena ilu kien seħ delitt. F'dar il-loġoġ ta' triq il-kbira l-Mosta fis-16 ta' frar tal-1999 Franġisku Baħaġġar li kellu 69 sena qatel lill-oħtu Marija ta' 76 sena b'tir ta' pistola wara argument fuq toast u flok illi kellu jissewwa. Għal dan id-delitt l-anzjan weħel 10 snin ħabs illi temm jiskontom fix-xhur li għaddew u issa reġa' lura jgħix il-Mosta iżda f'dar oħra. Franġisku Baħaġġar qed jiġħad li kienu illi qatel lill-kelb.